Waqt li huwa fundamentali li jiġu evitati sitwazzjonijiet jew deċiżjonijiet li jippreġudikaw l-investigazzjonijiet kriminali li jinsabu għaddejja, m'hemm xejn li jeskludi xi tip ta' inkjesta oħra fi stadju ulterjuri sakemm ma jiġix evitat dan il-preġudizzju. Sostna dan il-Gvern fi stqarrija b'reazzjoni għat-talba tal-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia li talab li tinħatar kummissjoni dwar il-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galiza. Il-Gvern fakkar kif is-sistema ġuridika tagħna meta jseħħ reat bħal dak ta' Caruana Galiza tiskatta investigazzjoni mill-Pulizija u oħra mill-maġistrat inkwerenti li għandu poteri wiesa' u mifruxa. Qal li ħafna mill-punti li semma l-Kap tal-Oppożizzjoni diġà huma soġġetti għall-investigazzjoni u ħeġġeġ li kull persuna f'Malta, inkluż il-Kap tal-Oppożizzjoni, jgħaddi informazzjoni li tista' tgħin fl-investigazzjonijiet. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista qal li Adrian Delia kellu jitlob inkjesta dwaru nnifsu u mhux dwar kwistjonijiet li llum huma diġà investigati minn awtoritajiet indipendenti. Fakkar li fix-xhur ta' qabel inqatlet Daphne Caruana Galiza, Delia kien il-bniedem li kien l-iktar attakkat minnha u sejħilha biċċa blogger u għajjara pubblikament. Qal li l-kontenut ta' dak li kitbet Dwaru baqa' qatt ma kien ivverifikat għaliex beża jpoġġi għall-inkjesta indipendenti kif għamel il-Prim Ministru fil-każ Il-Gvern. Il-Partit Laburista qal li l-emil ta' Delia jista' jkun xkiela l-investigazzjonijiet u nnota kif fl-istess ħin li qed jiddikjara li m'għandux fiduċja fl-awtoritajiet ġudizzjarji sal-aħħar jiem stess kienet imur qudiemhom biex jieħu r-raġun. Qal li bħal Simon Busuttil donnu l-qorti għandu fiduċja fiha biss meta tgħidlu li għandu raġun.